Qegħdin live hawnhekk ġewwa Marsa Xlokk propju fuq waħda mill-laneġ li ħarġu propju biex ifittxu lill-vittmi ta' traċedja tas-Sibxar. U kien għadek speċi sewa fuq il-float. Però qiegħed minnhom din kienet tidher marfuha ftit il-fuq u din maqbuda magħha qisu jagħti għandna il xi ħadd. Talba ġenerali, xarabank li jirrakkonta x'ġara fit-traċedja tas-Sibxar se jerġa' jintwera għadha l-ħadd fis-satejn ta' wara nofsinhar wara ħattalik. Tifel tant bdejt nagħlqu miegħu billej pep taf kemm dittaqa kesha.